F'dil-katekeżis tiegħi sejrin inkomplu nirriflettu flimkien dwar il-ħidma tal-Ispiritu Santu. Mos partikolari qiegħed indur daqsxejn ftit sentenzi mill-qalinna Ġesu, speċifikament mill-qalinna Ġesu, għax Ġesu tkellem ħafna drabi fil-Vanġelu dwar l-Ispiritu Santu u min aħjar minn Ġesu innifsu jista' ikellimna dwar l-Ispiritu Qadis. Għaliex Ġesu stess eżistijaj fi xmara Ġordan imtela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-Ispiritu Santu kien jaħdem f'Ġesu, kien jaħdem ma' Ġesu, kienu ħaġa waħda fil-missjoni tiegħu fuq dil-art imma sa minn dejjem mill-eternità u anke issa fl-istat ta' glorifikazzjoni il Ġesu jinsab fih mill-ġdid fih dan il-missier. U rajna ek diversi affarijiet li Ġesu jgħidilna dwar l-Ispiritu Santu. Rajna kif l-Ispiritu Santu huwa d-don ta' Ġesu igglorifikat. Rajna il-weda li Ġesu għamlinna dwar l-Ispiritu Santu. Rajna l-bżonn li Ġesu għalinna biex nitolbu l-Ispiritu Santu. Rajna l-bżonn li Ġesu għalinna rridu nitwildu mill-ġdid mill-Ispiritu Santu. Riflettejna fuq anka Ġesu li għalinna ħtiex li nitamdu fl-isem tal-Ispiritu Santu. Ikkonsidrajna wkoll il-libertà li għatina l-Ispiritu Santu. Irriflettejna fuq il-kelma ta' Ġesu li jgħidilna li huwa l-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja. Kienna katekeżi oħra wkoll fuq l-Ispiritu Santu illi jlibbisna bil-qawwa kif wedna Ġesu. Rajna wkoll kif l-Ispiritu Santu Ġesu għalinna li huwa hu se jikkonvinċi d-dinja dwar id-dnub. U anka riflettejna dwar l-Ispiritu Santu illi jixet għal Ġesu u aħna niġdu miegħu dejjem skont kif għalinna Ġesu. Illum se naraw aspett ieħor milli għalinna Ġesu li huwa il-11 l-aspett illi jien qed nieħu. Meta f'Ġwanni 14 vers 26 allura qed nitkellmu mid-diskors tal-aħħar ikla illi jagħmel Ġesu qabel ma jgħaddi għal passjoni il-mowt il-qawmin tiegħu. Hemmhekk għandna 4 kapitli twal. Kapitlu 14, 15, 16, 17 fejn Ġesu jitkellem fit-tul. Hekk jiena nistħajlu farewell speech twil illi fih Ġesu qed jgħid l-iktar affarijiet intimi eżies li hemm fil-qalb tiegħu illi jrid jagħti lill-komunità tiegħu, li jrid jagħti lill-Knisja. U allura aħna dejjem irridu nerġgħu mmorru lura f'dak il-mument u nisimgħu l-mulej jagħtina dak il-kliem, dik il-kelma illi ta' l-Apostli fil-bidu fil-mument daqshekk għażiż. U propju f'dan il-mument qabel ma Ġesu jgħaddi mill-glorifikazzjoni tiegħu, Ġesu jitkellem ħafna drabi dwar l-Ispiritu Santu. Waħda mill-affarijiet li jgħidilna hemmhekk jgħidilna dan, imma id-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Nerġa' naqrawha. Anzi aħjar ejja nisimgħu l-Ġesu qed jgħidilna issa. Daqs li kieku qed jgħidha l-ewwel darba għaliex il-kelma talla hija esperjenza qawwija. Hija dejjem ħajja. Immaġina qed jgħidha lilek, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. L-ewwel ħaġa Ġesu jirreferi għall-Ispiritu Santu hawnhekk bħala id-difensur fis-sens anke ta' avukat. Is-sens tagħha il-kelma hija xi ħadd li huwa miegħek u qed jaqbes għalik meta inti qiegħed f'qorti, meta inti qiegħed quddiem proċess ta' ġudizzju illi għaddej fuqek. Dan huwa side by side ma' ġembek miegħek. U hawnhekk hija din iż-żbuħija Ġesu kif qed jiddiskrivi l-Ispiritu Santu, da jiddiskrivih para il-paraklitu, ġifieri dak li ġi farraġna, ukoll anke f'sens ta' difensur, dak li qiegħed magħna,
qiegħed magħna, side by side, ma' ġembek, qiegħed miegħek. U din hija sabiħa li Ġesu nnifsu eżistijej għamel din l-esperjenza. Kif rajna f'serje ta' katekiżijiet oħrajn meta rajna l-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' Ġesu, kif ħadem. L-Ispirtu Santu daqshekk huwa qrib tagħna. Daqshekk. Huwa miegħek. Miegħek quddiem il-ġudizzju li d-dinja tgħaddi fuqek. Miegħek fix-xhieda li inti tittati dwar Ġesu. Miegħek fil-qadi tad-dmirijiet u l-missjoni tiegħek qiegħed miegħek l-Ispirtu Qaddiż. Forsi xi drabi għandna bżonn hekk nagħmlu ftit eżerċizzju żgħir illi jfakkarna fil-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Għax xi drabi jista' jkun li l-Ispirtu Talla aħna ninsewh. L-Ispirtu Santu ħafna drabi jekk fil-Knisja kien jissejjaħ l-Alla mhux magħruf, l-Alla li huwa minsi. Qiegħed hemmhekk imma ninsewh. Għad ġralek illi jekk ikollok xi ħaġa li dar li tant qed hemmhekk u ma tgħidx kasa, li tinsa li qed hemmhekk u mbagħad xi kultant irrealizza. Forsi meta tiġi bżonna iktar u iktar. U xi drabi l-Ispirtu Santu hekk jiġrilna. Ninsew il-preżenza qaddisa tiegħu fil-ħajja tagħna. Imma qiegħed hemm. U allura anke dawn il-katekeżijiet iridu jgħinuna sabiex inkunu iktar konxi ta' din il-preżenza tal-Ispirtu Santu. Maħniex nitkellmu minn xi preżenza li mhix qed hemmhekk u nitolbuha biex tiġi. Le, l-Ispirtu Santu qiegħed magħna. Qiegħed magħna. Imma aħna rridu nkunu miegħu. Rridu nkunu konxi. Kunti konxu li għandek dan id-difensur miegħek quddiem ix-xitan li jipprova jakkużak bid-dnub tiegħek. Konxu li hemm l-Ispirtu Talla jiddefendik. Quddiem il-ħsibijiet li għaddu minn moħħok, quddiem it-tentazzjonijiet li jippruvaw kisruk, konxu li hemm l-Ispirtu Qaddiż li jrid jiddefendik. Għandek dan l-avukat difensur kontinwament miegħek. Meta n-nies tad-dinja li ma jemminux falla. Hawn nies li ma jemminux falla. U mhux biss in-nies tad-dinja li ma jemminux falla. Imma anke nies tal-Knisja illi mhumiex miftuħa għall-ħidma tal-Ispirtu Santu. Għaliex sfortunatament anke fil-Knisja jista' jkollna persuni illi jridu jagħmlu il-proġetti tagħhom. U daw jistgħu jkunu fl-għaqdiet, jistgħu jkunu fil-movimenti tal-Knisja, jistgħu jkunu fil-komunitajiet tal-patrijiet u s-sorijiet, jistgħu jkunu fil-parroċċi tagħna, fis-saċerdoti tagħna, fid-djoċesi. Nies mhux tal-Ispirtu. Insara, però li huma interessati, jistgħu jkunu rajja, leaders fil-Knisja, li huma interessati mill-proġetti tagħhom. Min xjaħsbu huma x'inhu l-aħjar għall-Knisja issa. Però mhux nies immexxija mill-Ispirtu Santu. U daw ukoll jistgħu jkissru u jfarku. Fiħdan il-Knisja, fiħdan il-komunitajiet tagħna. U inti kollok bżonn forsi li qed tipprova timxi ftit fl-Ispirtu Talla u tħoss min jifgek, min joħonqok. Kull ħaġa ġdida l-Ispirtu Santu jipprova jagħmel jippruvaw noqtluha. Namlu abort spirituali xi drabi anka fil-Knisja. Nabortixxu il-ħidma tal-Ispirtu, noqtlu dak l-Ispirtu Santu jipprova jagħmel. Xi drabi konna bżonn hekk li l-Ispirtu Santu nemmnu li hu se jiddefendi l-istess opri tiegħu. Każ klassiku hija l-Madonna eżistieħi. Il-ħidma li seħħet fiha kienet bil-qawwa tal-Ispirtu Santu hekk jgħidilha Gabriel. Giuseppi li kien raġel ġust li rid jgħix il-liġi ta' Alla ma femx din il-ħidma tal-Ispirtu. U l-Ispirtu jiddefendi, ikun id-difensur ta' Marija kif? Billi l-Ispirtu Santu iħollhom permezz tal-Anġlu lil Giuseppi. Ma nafu li dawn il-manifestazzjonijiet huma kollha animati mill-Ispirtu Santu. Jekk niftakru anka fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 10 u 11, għandna meta Kornelju kien qed jitlob u jidirlu anġlu li jgħidu biex jibgħat għal Petru.
Fl-istess ħin Petru ikollu viżjoni meta jara l-ikel fuq l-iżgħar u jisma' l-vuċi tgħidlu kul u Petru ma jridx jiekol għaliex kien ikel imniġġes u l-vuċi tgħidlu dak li Alla saffa intejx li hu mniġġes. Imbagħad l-Ispirtu Santu jgħidlu illi ġejjin xi nies li bagħthom Kornelju biex hu jmur għaliex kien hu l-Ispirtu Santu illi wettaq din il-ħaġa, fil-fatt kien l-anġelu illi der il-Kornelju, ma l-Ispirtu Santu li l-Petru jgħidu li kien hu l-Ispirtu Santu illi ħadem din il-ħaġa. Anka f'San Ġusepp nistgħu naraw b'dan il-mod kif l-Ispirtu ddefenda il-Marija, kien id-difensur tagħha, u kif l-Ispirtu Santu ddefenda l-ħidma tiegħu stess f'Marija. U l-ħidma tal-Ispirtu hija dejjem li iwellet il-Ġesu, iġib il-Ġesu fil-ħajja tagħna. U allura anke hawnhekk eżistijej hekk nixtieq narfu l-bżonn hekk li l-Ispirtu Santu huwa d-difensur tagħna. Anke xi drabi mhux biss kontra x-xitan, xi drabi jrid jiddefendina kontra Satana, xi drabi jrid jiddefendina l-Ispirtu Qadis minn nies li ma jemnux, imma xi drabi jrid anke jrid jiddefendina anke fiħdan il-Knisja stess. Meta sfortunatament fiħdan il-Knisja ma nibqgħux infittxu il-ħidma ta' Alla imma rridu nagħmlu il-proġetti tagħna. U din hija serja hawnhekk huwa punt li aħna għandna bżonn nikkonvertu. Il-kol kemm aħna għandna din it-tentazzjoni illi mill-Knisja rridu nagħmlu xi ħaġa tagħna u ma tibqax aktar il-Knisja ta' Ġesu imma ssir il-Knisja tiegħi. Ma tibqax iktar il-komunità ta' Ġesu imma ssir il-komunità tiegħi. L-Ispirtu Santu eżistijej nħossu anke l-bżonn ta' difensur tagħna. Xi drabi anke minna nfusna l-Ispirtu Santu rid jiddefendina. Minna nfusna. Meta aħna stess il-ġibda għal-ħażen tipprova tieħu over fil-ħajja tiegħi. Meta aħna stess ma nkunux fil-verità ma' nfusna. Irid jiddefendik minnek innifsek, mill-jien tiegħek. Jew biex inkunu teoloġikament aħjar fi kliem San Pawl mill-bniedem il-qadim. Għalhekk San Pawl jgħidilna bil-qawwa tal-Ispirtu mewtu l-emejjel tal-ġisem. Hawnhekk ġej is-sens tal-Knisja tallimna dwar il-mortifikazzjoni li tmewwet, mortifikare, tmewwet, to put to death. Imma bil-qawwa tal-Ispirtu, l-Ispirtu kif jiddefendik anke minnek innifsek. Ekk jew niskopru aktar tinisbu hija tad-difensur tagħna, dak li jipproteġina, dak li jaqbes għalina l-Ispirtu Santu. Issa Ġesu qed jgħid li dan l-Ispirtu difensur, dan l-Ispirtu avukat tagħna se jagħmel żewġ affarijiet fost affarijiet oħrajn, imma f'din is-sentenza Ġesu qed jgħidilna fuq żewġ affarijiet partikolari. Jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Mela hawnhekk għandna żewġ azzjonijiet, żewġ ħidmiet illi huma ħidma huma xogħol l-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Huwa illi jallem, huwa illi ifakkar. Ejjew nirriflettu daqsxejn ftit fuqhom it-tnejn li huma. Nixtieq nibda bit-tieni waħda, ifakkar. Ifakkar dak kollu li qedtilkom. Mela, hawnhekk għandna tliet affarijiet. Ifakkar kollox li qalilna Ġesu. L-ewwel ħaġa dana ifisser mela li aħna irridu nkunu ħżinna fina nfusna smajna dak li Ġesu qalilna. Ġesu ma jgħidilniex li l-Ispirtu Santu ġie jgħidilna affarijiet li Ġesu ma qalx. Le, u din hija prinċipju ħafna importanti. Anka l-Knisja meta tiġi biex tagħmel disċerniment tal-ħidma tal-Ispirtu, l-Ispirtu Santu mhux ħajġi jgħidilna affarijiet li Ġesu ma qalilniex li huma essenzjali għall-fidi tagħna u għas-salvazzjoni tagħna. Mhux ġej jgħidilna fejn fin li hemm ir-raba persuna fit-Trinità, għall-argument qed ngħid ta'. L-Ispirtu Santu mhux ġej jgħidilna affarijiet li Ġesu ma qalx. Li Ġesu ma qalilniex. Allura l-ewwel irridu nibdew
illi aħna nkunu nafu Ġesu x'qalinna. Irdu kunu mitħla tal-kelma talla. Kemm qed naqraw il-Bibja, ma speċjali l-Vanġeli, it-Testament Ġdid, littri ta' San Pawl, ta' San Pietru, ta' San Ġagbu, ta' San Ġban, ta' San Ġuda, l-Apokalissi, littri l-Lut, kemm qegħdin aħna mitħla tal-kelma talla. Ħankunu nafu l-mulej x'qal x'irid jgħidilna. Għax l-Ispirtu Santu sejjer ifakkar dak illi Ġesu għalinna. Mhux sejjer jgħidilna minn flok Ġesu, u laqqas sejjer jgħidilna affarijiet ġodda li Ġesu ma qalx. Però biex ifakrek, jiena nista' nfakrek f'xi ħaġa li nkun diġà għedlek. F'xi ħaġa li diġà qiegħda hemmhekk fil-ħajja tiegħek. Qedtilek darba u nerġa' nfakrek fiha. Issa neżistiji hawnhekk turina kif l-Ispirtu Santu ma jagħmilx magics, ma jagħmilx tricks. L-Ispirtu Santu jaħdem id fit mal-Knisja, l-arusa ta' Ġesu. L-Apokalissi jekk jagħlaq l-Ispirtu u l-arusa jgħidu ejja Maranatà. L-Ispirtu u l-Knisja, l-Ispirtu u l-komunità nisranija jaħdmu fl-imkien. Il-komunità xandar il-kelma, il-komunità xandar it-talim ta' Ġesu. L-Ispirtu mbagħad dak it-talim li jkun qiegħed fina, il-kelma Talla miżruha ġewwa fina, fil-mument opportun li aħna għandna bżonna ifakkarna fiha, u din kemm hija vera eżistijej għal min jagħmel ħiltu biex jgħix il-ħajja fl-Ispirtu. U hawnhekk hekk nixtieq anke nħeġġiġkom anke għat-talb. Il-ħajja tat-talb tagħna eżistijej xi drabi jiġu momenti fejn trid taħżen. Qed għattajjimt, għattaġranet, taqra l-Bibja pereżempju. Mhux bil-fors biex tifhem kollox, mhux bil-fors biex inti qed fejn fien tħossok li qed tagħmel xi talb ta' barra minn hawnhekk, no? Imma sempliċiment biex inti timtela bil-kelma Talla. Timtela, kieku tafu kemm għandna bżonna din. Li nsibu ħin u ġast naqraw il-kelma, mhux biex nifhmu kollox nerġa' ngħid, mhux biex nagħmlu xi meditazzjoni profonda, imma ġast biex nimtlew. Isek qed tiekol biex timtela. Imbagħad fil-mument opportun l-Ispirtu ħajfakrek xi siltiet mill-kelma illi inti tkun rajt u jitilgħu f'moħħok jew f'qalbek vera fil-mumenti illi kellek bżonnhom. Jiena nimmaġina li meta Ġesu kien qiegħed jiġġieled lix-xitan fid-deżert, l-Ispirtu Santu dan li għamel fih. Ġesu anke taludi tajjeb li kien kellu l-kelma Talla maħżuna fih. Fil-mument li kien hemm bżonn l-Ispirtu Santu wara l-mamudija lura wara li jimtela bl-Ispirtu Ġesu, l-Ispirtu jieħdu fid-deżert jgħidilna l-Vanġelu u jaffronta lix-xitan, l-Ispirtu Santu itella f'qalb f'fomm fil-moħħ ta' Ġesu propju dik il-kelma li kellu bżonn biex jiġġieled biha lix-xitan. Kien hemm tant kliem fil-Bibja għaliex dawk il-kliem. Jiena nemmen li kien l-Ispirtu li taħ dik il-kelma. San Pawl litra l-Efesin kapitlu 6 jgħidilna li l-kelma Talla hija xabla tal-Ispirtu. Hija dik li biha l-Ispirtu jiena niġġieldu. Propju aħna fil-momenti li konna bżonn l-Ispirtu jgħidilna dak il-ħin li kieku int toqgħod taħsibha, u nemmen diversi minnkom għamiltu għadha l-esperjenza ma speċjali tippruvaw tgħixu. Hekk ħajja intensa ta' talb fil-mixja tagħkom. Illi l-Ispirtu ifakrek fil-mument opportun kelma mill-Vanġelu, kelma li tak Ġesu illi jkollok bżonn dak il-ħin. U tgħid imma di minn fejn ġie? Minn fejn ġiet? Kif waqgħet f'moħħi dak il-ħin del-kelma? Għax l-Ispirtu hekk jaħdem fina eżisti. U jgħidilna wkoll mela dak li qalilna Ġesu l-ewwel irdu naraw li aħna nkunu mitħla tal-kelma Talla. It-tieni l-Ispirtu ħajfakkarna u t-tielet ifakkarna dak kollu Ġesu qalilna li jettilkom. Dak kollu. Importanti ħafna eżisti li aħna niftakru, li aħna nżommu l-memorja ħajja hija esperjenza ħafna sabiħa u importanti anke l-esperjenza tal-poplu ludi. Għaliex aħna għandna tendenza li ninsew kemm il-kelma Talla u kemm l-emejjel Talla. Aħna nafu li Alla irrevela lilu nnifsu u wera lilu nnifsu
kemm bil-kelma u kemm bil-emil, b'dak li qal u b'dak li jagħmel. Dak li qal u dak li jagħmel. Issa aħna għandna tendenza li ninsew il-poplu ludi di kellu bżonna. Allura l-rid ifakru fl-imejjel li jagħmel pereżempju meta ħarġu mill-Eġittu. L-Ispirtu Santu lilna jfakkarna kollox, dak kollu li Alla għamel għalina, dak kollu li Alla għalinna. Kemm sabiħa hu hekk l-Ispirtu Santu aħna ma nistgħux inżommu kollox fil-memorja tagħna, kollox fil-qalb tagħna x'il-memorja tal-bniedem tal-Bibbja hija qalbu mhux moħħu. Imma l-Ispirtu ġej ifakkarna ta' kollu li Ġesu għalinna. Finu faqtu l-importanti li aħna kif tgħid is-Salm 119 jiena ħżint kelmtek f'qalbi. Qalbna tkun tabernaklu tal-kelma ta' dak li Ġesu għalinna biex l-Ispirtu jista' juża mbagħad dik il-kelma u iġiba fil-memorja tagħna, fil-qalb tagħna, fil-mumenti li għandna bżonna biex jiddefendina permezz tal-kelma. Imbagħad il-ħaġa oħra nagħlqu li hekk l-Ispirtu Santu sejjer jagħmel fil-ħajja tagħna, Ġesu jgħidilna l-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox. Interessanti li Ġesu kien ir-Rabbi. Ġesu kien anka dak li kien jallem. Issa hawnhekk dan ir-rol biex ngħidu hekk dan ir-rwol mal-glorifikazzjoni ta' Ġesu se jieħdu l-Ispirtu Santu skont Ġesu. L-Ispirtu Santu se jkun dak li anka lilna ħajkompli jallimna u jallimna kollox. Kif għandna nifhmu hekk li l-Ispirtu Santu lilna sejjer jallimna? Meta aħna l-Knisja tħabbrilna l-verità ta' Ġesu tal-kelma talla tat-talim tagħha. Però mbagħad ikollna bżonn xi drabi inti tista' tisma' ċerta talim. Però jispjegawlek kemm jispjegawlek ġieli tifhmu u ġieli ma tifhmux. Allura hawnhekk għandna żewġ modi kif l-Ispirtu Santu jallimna. L-ewwel ħaġa jallimna permezz tal-komunità, permezz tal-Knisja. Uħud fil-Knisja il-mulejthom id-don li jkunu teachers, illi jgħallmu. U hawnhekk hemm bżonn eżisti anke aħna, ma speċjali dawk li studjaw it-teoloġija u dawk li jgħallmuha, ma rridux inqusuh sempliċiment bħala eżerċizzju akkademiku. Inkunu faqqarnija it-teoloġija, inkunu faqqarna l-istudju tal-kelma talla, inkunu faqqarna l-korsijiet ta' formazzjoni tagħna fih dan il-Knisja, jekk nirriduċuhom sempliċement għal eżerċizzju akkademiku skont il-liġi tax-xjenzi akkademiċi. Inkunu faqqarna jekk ma ngħidx żarmajna il-qawwa tal-Ispirtu minn dan kollu, mill-istudji. Mentri jekk aħna nifhmu li dan huwa mezz ukoll kif l-Ispirtu għadu jgħallem permezz tal-Knisja, allura naraw iżbuħija mod differenti. Naraw anka naraw anka iżbuħija ta' kif il-Maġisteru t-talim tal-Knisja mhuwiex sistema li l-Knisja timponi fuqna imma huwa mezz kif l-Ispirtu Santu ikompli jgħallimna fi żminijietna. Dak huwa mela l-ewwel mezz kif l-Ispirtu Santu ġej jgħallimna kollox. L-Ispirtu li jaħdem fil-Knisja ikompli jgħallimna anke minnu katekista, min jgħallem id-dottrina, minnu teacher ta' religion. U f'dan id-dawl irridu naraw kif l-Ispirtu uħud jagħtihom don ta' talim u bekk l-Ispirtu jkompli jgħallimna. Però mbagħad l-Ispirtu Santu jgħallimna kollox ukoll għax l-Ispirtu jagħtina hu nnifsu id-dawl interjuri fl-Ispirtu tagħna, fl-intellett tagħna biex aħna nifhmu jgħallimna hu stess direttament. Xi drabi fejna fin. Dak li jkun jista' jgħallmek dwar l-importanza tal-Bibbja, pereżempju, u tisma' tok u tisma' laqa, però isek ma tibqax konvint, jibqa' xi ħaġa li isek tallimta b'moħħi, imma issa ma tallimtix f'qalbi, m'għandix il-konvinzjoni ta' dak li tallimt. L-Ispirtu Santu jagħtik dak. Il-ħaġa li tkun ilek tismaħħa u titallima u smajta fi pritki
f'sekonda, f'mument partikolari, f'irtir, f'talb, f'ħin ta' adorazzjoni, waħdek mal-mulej, pum, itijilek. Jalli milek u itijilek b'mod li tifhimha inti u li tikkonvinċik il-ħaġa. Ma nibsawx minn din il-ħidma diretta tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Għandna bżonna kan nitolbu għal xulxin, meta jġi xi ħadd li hekk ikun hemm xi ħaġa ma jistax jifhimha mill-Vanġelu, mit-tagħlim ta' Knisja u tipprova tfehmu u xorta ma jibqax jifhem, illu qalbi jien għamilt l-istajt. Issa tlob l-Ispirtu Santu li jipprova jikkonvinċik u jifhemilek u f'qalbek kif taf int. U xi drabi tara sabiħa tiġri, hija esperjenza vera, forsi minnkom daqtuha din. Kemm għandna bżonn ninfetħu ħafna iktar. Xi drabi aħna nieħdu kollox fuqna, ma nagħtu spazju li l-Ispirtu Santu jaħdem. Anka aħna bħala Knisja, anka bejnietna, anka bħala saċerdoti. Jew nitolbu sistemi l-allum lill-Ispirtu Santu illi jkun verament id-difensur tagħna u ngħixu miegħu bħala d-difensur tagħna, l-avukat tagħna. Inħallu l-Ispirtu Santu ifakkarna dak kollu li qalilna Ġesu u nħallu l-Ispirtu Santu ikompli jallimna fil-qiegħnet tal-qalb tagħna.